Il-fatt li President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola ħatret li raġel toħta Matthew Tabone bħala il-kap tal-kabinet tagħha ġibet l-attenzjoni tal-medja internazzjonali bis-sit awtorevoli Politico u dak Taljan EUnews.it fost oħrajn jirrappurtaw l-aħbar bi prominenza. Kif diġà indikat minn One News, is-siti internazzjonali wkoll fakru li Metsola komplit bil-pjan li kienet diġà ipprovat tatwaħ sentejlu iżda minħabba li qajmet kontroversja fl-eqqel ta' kwistjonijiet bħal Qatargate kienet abbandunat kollox, dan anke kellim tagħha kien diġà iġġustifika l-għażla ta' Tabone dakinhar issa f'mandat ġdid bħala President tal-Parlament Ewropew wara l-elezzjonijiet ta' Ġunju, l-Europarlamentari Nazzjonalista iddeċidiet li tippersisti billi taħtar lil Tabone bħala il-kap tal-kabinet tagħha kariga li ġġor salarju sa 20,000 euro fix-xahar u ħapost Letizia De Reales Ansaldo wara li tinsaret id-direttur għal relazzjonijiet mal-Parlamenti Nazzjonali fih dan il-Parlament Ewropew. EUnews.it għal li regolamenti Ewropej iċaħdu lill-membri parlamentari Ewropej milli jimpjegaw magħhom xi qraba diretti għalkemm żied li Tabone ma jkwalifikax bħala qarib tal-ewwel grad ta' Metsola avolja miżżewweġ il-loħta. Minnaħa l-oħra, il-Politico qal li dik ta' Metsola xorta tibqa' ħatra kontroversjali u li ma kienitx l-ewwel waħda tagħha lanqas mindu saret President tal-Parlament Ewropew l-ewwel darba fil-bidu tal-2022. Il-Politico fakkar kif fil-ħarifa ta' sentejlu kienet ippromovit lil kap tas-segretarjat tagħha Alessandro Chiocchetti għal Segretarju Ġenerali tal-Parlament Ewropew kariga b'saħħitha ħafna li tissolvelja il-burokrazija wiesa tal-istituzzjoni bħala kollega qrib tagħha. Chiocchetti kien der li gawda minn favoritizmu u negozjar bil-moħbi biex jinħolqu postijiet ġodda bilan li dan ikollu l-appoġġ meħtieġ għal irwol li bekk baqa' fidejn il-familja tal-IPP li tiegħu u membru il-Partit Nazzjonalista. Metsola u l-Partit Popolari Ewropew dakinhar qalu li kienu qed isegwu il-proċeduri parlamentari.